Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Amelia u Mary Spiteri. Ħuti Jeżis wara li l-bieraħ iċċelebrajna s-solennità tal-Apostli San Pietru u San Pawl, illum il-liturġija tal-Knisja tiċċelebra u tfakkar l-ewwel martri tal-Knisja ta' Ruma. Il-kelma martri tfisser xut. Xut ta' Kristu. Anke aħna eżjes, aħna msejħa biex inkunu xhieda ta' Kristu għal fidi tagħna, biex nuru imħabbitna lejn dak li ħabna l-ewwel. Anke jekk forsi jmux bit-tixrid ta' demna, imma żgur li aħna l-koll imsejħa biex bl-emil tagħna nuru dak li nemnu. Ejjew nitolbu hekk il-Mulej biex jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu, biex anke l-għażliet tagħna ikunu għażliet mibnija fuq il-kelma ta' Ġesu. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti konsagrajt bid-dem tal-martri l-ewwel ġimgħa kotrana tal-Knisja ta' Ruma. Atina li nitwettqu bil-qawwa u l-ħila li dawn il-martri qalbina u rew fit-taqbida u li nifirħu dejjem bir-rebħa qaddisa tagħhom bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ħarem il-ktib tal-profeta Amos. U li Izrael isimgħu din il-kelma. Lil-Mulej għal kontrikom u kontra it-tribujiet kollha.
li jintellajt minn art l-Eġittu. Huwa qal, mir-razzez kollha tal-art ma rrid naf b'ħadd ħliefkom. Għalhekk ma nikkażdikakom minħabba il-ħażen kollu tagħkom. Forsi tnejn min-nies se jimxu flimkien jekk ma jiftemux. Li l-juni se jried fil-foresta jekk ma jsibx il-priża. Il-ferħ tal-jun se jsamma leħnu fl-art tiegħu jekk ma jkun qabad xejn. L-asfur se jaqa' f'wiċċ l-art jekk ma jkunx hemm xbik. Se jinqaleb il-mansab mal-art jekk ma jkunx hemm x'jaqbad. Forsi tindaq it-tromba fil-belt u l-poplu ma jibżax. Se tiġri xi ħsara f'belt jekk ma jkunx għamilha l-mulej. Għax ebda ħaġa ma jagħmel sidi l-mulej jekk ma jurix il-ħwejjeġ moħbija tiegħu lill-qaddejja tiegħu il-profeti. Lil-jun jgħajjad min ma jibżax. Sidi l-mulej jitkellem min ma jħabbarx. Jiena qlibtkom ta' taħt fuq kif Alla qaleb lil Sodoma u Gomorra. Kontu bħal ħerba meħlusa minn ħuġġieġa, immintom ma rġajtux għalli għal-għandi. Oraklu tal-mulej. Mela dan se nagħmillek Iżrael. U la darba se nagħmillek hekk, ħejji ruħek biex tiltaqa' ma' Alla tiegħek, o Iżrael. Il-kelma tal-mulej, rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, mexxini mulej fis-sewwa tiegħek, mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Int m'intix Alla li tħobb il-ħażen, il-ħażin ma jsibx postu għandek, ma jeqfux il-gburin quddiem għajnejk ngħidu, mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Intobot kull min jagħmel id-deni, inteqret min jitkellem bil-gideb. Nies qattila u qarrieqa jistmellhom il-mulej, ngħidu, mexxini mela fis-sewwa tiegħek. Imma jiena t-tieba kbira tiegħek nista' nidħol ġewwa darek. Nixtieħed quddiem is-santwarju mqaddes tiegħek, mimli bil-biża' tiegħek, ngħidu, mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Nqumu bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Jien lill-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu tela fuq id-dajsa u d-dixxiepli marru warajh. U qamet taqliba kbira fuq il-baħar hekk li l-mewġ beda jgħatti id-dajsa iżda hu kien rieqed. Id-dixxiepli resqu fuqu qajmuh u qalulu, Salvana mulej, se nintilfu. U qalilhom, dan il-biża' kollu għalfejn ja nies ta' fidi ċkejkna. Imbagħad qam ordna lir-rieħ u l-baħar u waqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu, dan xi bniedem hu biex tal-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej illum il-ġrajja tal-Apostli fuq id-dajsa hija l-ġrajja ta' kull wieħed u waħda minna. Ħafna drabi quddiem l-inkwiet tal-ħajja, quddiem il-mewġ, naqtgħu qalbna u ma nintebħux li l-mulej qiegħed fl-istess dajsa magħna. Kejjew nitolbuh biex f'dawn it-talbiet li nresqulu iqawwi il-fidi tagħna fih. Jew nitolbuh biex jenna nintebħu li hu qiegħed dejjem magħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, wettaqa' qaddisha mexxija mad-dinja kollha
biex toħroġ dejjem rebbieħa fuq il-ħażen. Nitolbu. Keċċi minn fostna kull qerq tal-ħażen, tal-għejra, tal-mibeda. Għamel li aħna nikbru imqawwijin fl-imħabba tiegħek u lejn xulxejn. Nitolbu. Ġeddidna kuljum għal glorja tiegħek u għatina il-qawwa li aħna wkoll bil-ħajja tagħna nkunu xhieda vera ta' dak li nemmnu. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej ixħet il-barkiet tiegħek fuq il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna u l-qawwa meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, ixħed fuqna ħarsa ta' tjieba, wettaqna int bil-grazzja tiegħek, int li tgħix wissalta għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddis l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-martri tal-Knisja ta' Ruma u għamil li aħna għaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna l-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex il-martri tal-Knisja ta' Ruma ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu huma wkoll b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef. Issaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-Iżext, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla ta' smewwiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj l-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi
reġa' il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Maħtur Anton, l-Isqof Mario u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna li. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla inti tajtna dawl tal-aġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martri tal-Knisja ta' Ruma. Fil-ħnina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li joffrejnielek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabbirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Jew hekk impoġġu l-familji tagħna u lilkom hawn pellegrini preżenti taħt il-mant ħanin tal-Madonna ta' Pino. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.